Ir-reklamazzjoni tal-art jiġifieri l-ħolqien ta' art ġdida f'sit fejn bħalissa wieħed isib il-baħar trid issir bil-forsi. Iddikjara dan il-Ministru tal-Ambjent José Herrera li f'kumment lil Net News ikkonferma li l-Ministeru li jmexxi qed jaħdem bis-serjetà għal dan il-għanem. Qed naħdem serjetament fuq il-bżonn mingħajr bżonn ma nagħmlu xi insemmlu ta' warajja. Żgur isir ta' reklamazzjoni ta' art mill-baħar. Din id-dikjarazzjoni saret ftit momenti biss wara li l-Ministru Herrera ammetta li pajjiżna ma jistax ilaħħaq ma' diversi problemi fost oħrajn dik ta' żieda drastika fil-popolazzjoni, tant li l-popolazzjoni ta' Malta issa hija 13-il darba aktar mill-medja Ewropea. Il-popolazzjoni ta' Malta hija l-iktar waħda qed tikber fl-Unjoni Ewropea, ta' kollu jġib ġid ekonomiku, però jagħmel pressjoni fuq l-ambjent u din it-tip ta' kritika hija f'waqtha. U naħseb li biex insolvuha rridu nkabru t-territorju tagħna. Ir-reklamazzjoni tal-art jidher li qed tkun ukoll waħda mis-soluzzjonijiet ta' dan il-gvern wara li ż-żieda drastika fil-kostruzzjoni waslet biex il-barriri ta' pajjiżna jimtlew tant li fl-aħħar xhur inħolqot ukoll kriżi. Construction waste hija sfida tremenda l-pajjiż, sempliċi raġuni li nipproduċi miljuni kbar ta' tunnellati ta' inert waste, construction waste. Il-mod kif kienu konna ndispensaw bih, konna li nimlu l-barriri bih, il-barriri kważi intlaw kollha. Bil-Ministru jiddikjara li ma jrix barriri ġodda, jidher li fost oħrajn il-gvern qed idur fuq it-teħid ta' żoni marittimi il-baħar li dawarna biex jiddisponi mill-iskart u minn flok joħloq art ġdida.